Il-kampanja Ġustizzja l-Artna il-ġimgħa bagħtet ittra lill-Prim Ministru fejn qed itennu l-appell biex jirtira l-hekk imsejħa riforma malizzjuża tal-ippjanar u minflok jibda diskussjonijiet fuq riforma ġenwina tal-ippjanar bi spirtu ta' għaqda u kollaborazzjoni. F'din l-ittra laqdiet fakru kif f'Lulju li għadda huma kienu diġà kitbu ittra oħra fejn sostnew l-issisien tad-diċenza u d-demokrazija jinsabu medda minn dawn il-liġijiet. Huma fakru li minn dak iż-żmien l-hawn ir-rabja tal-poplu komplet tikber u li l-ebda konsultazzjoni ma tista' taffi din ir-rabja jew issewwi l-hekk imsejħa riforma propju għaliex saret b'intenzjoni ħażina. Laqdiet komplew juru d-dispjaċir tagħhom hekk kif wara l-protesta li saret is-Sibt li għadda. Robert Sabella xorta wara l-intenzjoni tiegħu li jkompli għaddej b'dawn il-liġijiet tal-ippjanar. Huma sostnew li l-ewwa għaqli u wisq anqas ġust li l-Gvern jinjora s-sejħa ta' eluf ta' ċittadini. F'din l-ittra huma stiednu lil Robert Sabella biex jirtira dawn iż-żewġ abbozzi u 3 avviżi legali minnu fih. Hekk kif il-poplu ma jixtaqlux jibqa' b'din il-mannara fuq onqu jistenna li jitkissirlu d-drittijiet bażiċi tiegħu u l-postijiet li jgħix fihom. Anke l-Partit Nazzjonalista ilu ġimgħat sħaħ li wassal dan l-appell biex il-abbozzi jiġu rtirati minnu fih. Intant laqdiet ambjentali reġgħu appellaw biex Robert Sabella jirtira dan il-pakkett leġislattiv u minflok jippubblika white paper dwar riforma fl-ippjanar. U sakemm dan isir, huma se jkomplu bil-ġlieda tagħhom favur ġustizzja l-Artna.